Nuqqas ta' konsultazzjoni mal-kunsillieri, sitwazzjonijiet li jinbidlu mill-lum għall-lum, xogħol wieqaf għal diversi ġimgħat f'ċertu toroq, storbju, trab, kejos u traffiku, ebda data fissa meta se jiġu fit-tmimhom ix-xogħlijiet. Din hija r-realtà li qed jaffaċċjaw diversi mostin kif bħalissa dejn xogħlijiet fil-pjazza, xogħlijiet li ħadd għadu ma jaf meta se jkunu lesti, u allura dan ifisser li n-negozji qed ikomplu jesperjenzaw inqas beħ fil-waqt li n-nies li jgħixu fiż-żona se jibqgħu jisimgħu l-istorbju għal żmien indefinit. Apparti dan kollu tard it-tnejn fil-għaxija diversi mostin kienu rrabjati għaliex tneħħa l-iljun tal-pjazza, monument ta' wirt storiku għal pajjiżna u li fuq il-kolonna tiegħu għandu l-istemma tal-indipendenza. Dan il-jun tneħħa li se jiġi restawrat ġibjun li propju jinsab taħt dan il-monument. Sorsi spjegaw ma' Net News li l-pjan sissa u li dan il-jun jitpoġġa lura f'postu wara li jitlestew ix-xogħlijiet għalkemm fl-aħħar snin it-temporanju dam ikaxkar ix-xhur. Il-famuż monument tal-iljun li huwa ferm popolari mal-mostin issa spiċċa mdawwar bil-ħadid fi ġnien qrib il-Knisja mingħajr konfermata meta se jerġa' jitpoġġa f'postu. Dan l-istazzjon jinsab infurmat li l-kunsillieri tal-Mosta sar jafu li l-iljun se jitneħħa it-tnejn fis-satin ta' wara nofsinhar. U hawnhekk wieħed jistaqsi kif jista' jkun li ħarġu l-permessi kollha f'temp ta' 4 sigħat. Dan juri biċ-ċar in-nuqqas ta' konsultazzjoni mal-kunsillieri tal-Mosta hekk kif il-permess tar-restawr fuq il-ġibjun ta' taħt l-art kien ilu li ħareġ madwar xarejn. Min-naħa tagħhom negozji fl-akwati tal-pjazza jinsabu ferm frustrati għaliex kaġun ta' dawn ix-xogħlijiet il-beħ tagħhom naqassew għalkemm jifmu li x-xogħol irid isir. Hija neċċettabbli li dawn ilhom ibatu żmien twil għaliex ix-xogħlijiet fiċ-ċentru tal-Mosta għaddejjin pass kajman immens.